Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar, Clint Camilleri, flimkien mal-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidja Bela, nidew programm ta' attivitajiet għal-Għawdex. Din l-inizjattiva se tipprovdi programmi b'opportunitajiet sportivi u inklusivi għal persuni b'diżabilità intellettwali f'Għawdex. Il-programm ta' Special Olympics mhux biss se jipprovdi pjattaforma fejn il-parteċipanti jistgħu juru t-talent tagħhom, iżda wkoll jagħtihom is-sostenn meħtieġ biex jieħqu l-potenzjal tagħhom. Il-Ministru Camilleri stqarr li t-tnedija tal-programm tirrifletti l-impenn u l-viżjoni tal-Gvern għall-Gżira Awċija. Din hija opportunità ta' deb għall-Awċin, għall-istudenti Awċin, fejn ukoll ser ikunu hemm training tal-coaches, jiġu coaches ukoll minn barra mill-Gżira sabiex propju dan il-programm ikun jista' iseħħ. Aktar minn hekk ukoll hija opportunità li nibdew issa wkoll fil-ġimgħat jew fi żmien li ġej nużaw faċilitajiet ġodda f'jamanti li propju qegħdin nagħmlu hawnhekk ġewwa Għawdex sabiex ikunu jistgħu jintużaw fl-aħħar mill-aħħar mill-atleti tagħna u minn kulħadd. Min-naħa tagħha, Mart il-Prim Ministru saħqet li l-estensjoni tal-programmi u s-servizz fil-Gżira Awċija kienet mira u ħolma li l-organizzazzjoni kellha. Hemm kelma waħda li tiddefinixxi dan kollu, dik ta' opportunitajiet. U llum qegħdin hawnhekk ġewwa l-Gżira Awċija propju biex nestendu l-opportunitajiet biex nagħtu ċans anke lill-atleti Awċin ikunu parti minn Special Olympics Malta. Id-direttur sportiv fih dan Special Olympics Malta, Cristabel D'Amato, spjegat kif il-programm se jkun qed jespandi għal Għawdex. L-ewwel pass huwa li flimkien ma' Special Olympics Malta u Special Olympics Europe ħankunu qegħdin nittrejnjaw u nikkollaboraw flimkien l-edukaturi u dawk in-nies kollha li jkollhom x'jaqsmu ma' dawn l-atleti b'abiltajiet differenti. It-tieni fażi hija li nibdew nintroduċu l-isports ġewwa l-iskejjel, nibdew b'xi disċiplini. U mbagħad it-tielet fażi hija illi l-allima u dawk kollha li jmissu ma' dawn l-atleti jibdew jagħmlu dak li ngħidulu talent identification, jibdew jassessjaw u jaraw f'liema livell l-atleta wasal. Matul it-tnedija tkellem ukoll Dr. Sean Zammit, il-kap tal-Gozo College Network, li qal li dan is-servizz se joffri opportunitajiet ġodda u se jkabbar id-dimensjoni tal-kamp edukattiv ma' dak soċjali għall-istudenti kollha. Preżenti wkoll għal din l-okkażjoni kien hemm għalliema, coaches, LSEs u ġenituri ta' atleti Awċin.